jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. B'investiment ta' 700,000 euro l-Gvern ikkonkluda b'mod definittiv il-proċess tax-xiri tas-sede tal-għaqda soċjo-mużikali Aniċi ta' Ħall-Qormi. Din il-proprjetà tingħaqad ma' 7 binjiet oħra okkupati minn soċjetajiet mużikali li issa l-Gvern u s-sit tal-binja prinċipali li minna joperaw dawn l-istess soċjetajiet. Fl-istess waqt il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali flimkien mal-Kunsill Malti għall-Arti jinsab f'konvenju għax-xiri ta' 4 sede ta' soċjetajiet mużikali oħra. Dawn it-12 soċjetà kienu f'riskju serju ta' żgumbrament minħabba s-sitwazzjoni legali marbuta mal-liġi tal-kera ta' qabel l-1995. Il-President ta' dan il-każin Claudia Muscat qalet kif is-soċjetà issa għandha sserħan il-moħħ li 36 sena wara minn meta nfetaħ dan il-każin mhux se tispiċċa mingħajru. Il-ġimgħa ċempluli mill-Ministeru propju eżattament fil-jum liturġiku 23 ta' April jum l-anniversarju tal-għaqda tagħna laqna 36 sena din is-sena huwa proġett sabiħ b'investiment kbir min-naħa tal-Gvern biex aħna nkomplu nkabru l-kultura Maltija kemm ġewwa Ħall-Qormi kif ukoll bħala parti bħala pajjiż. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici spjega kif il-Gvern ħall-inizjattiva sabiex isalva dawn is-soċjetajiet mużikali li huma s-sisien tal-Festa Maltija f'kull komunità għaliex jemmen futur b'iktar kultura fl-irħula u l-bliet tagħna. Fil-waqt li jenfasizza li l-Gvern huwa konxu mill-benefiċċji sinifikanti li joħorġu mill-kontribut li l-Festi Maltin jagħtu lil pajjiż huwa saħaq li hu kruċjali li dawn is-soċjetajiet mużikali jibqgħu jiffunzjonaw u jibqgħu aċċessibbli għal komunitajiet rispettivi tagħhom. Issa fadal 4 konvenji oħra li jsiru kontratti u aħna impenjati biex dawn l-4 konvenji li fadal jiġu konklużi jekk jista' jkun qabel is-sajf li ġej biex bekk nagħtu iktar serħan il-moħħ qabel ma jibdew jirranka l-istaġun tal-festi. Kollox il-Gvernu mistenni li jinvesti total ta' 19 miljun euro meta wieħed iqis l-ammont li diġà ġie investit fl-akkwist ta' 8 proprjetajiet u l-ammont li jrid jinħareġ meta wieħed iqis l-4 proprjetajiet l-oħra li qatt irid isir kuntratt finali dwarhom.